il-ġmiel ta' wiċċek, inti sebba il-ħolqien, jiselmulek l-art lis-sema, kull fil-ħodu bloħ l-alsien. Ja mulejja nizzik ħajr, għaliex int tal-ħajja s-sit, fik is-seta, fik il-ħniena, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missieħ u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Nġbana unik dal-għodu f'dan il-jum msaħħab biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza l-lum is-Sebt qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Ġwan Bosco saċerdot. Qabel ma nibdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Mario Cortis u Victoria u Michelangelo Xiberras. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tgħidx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju tal-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti għażilt is-saċerdot San Ġwan Bosco biex ikun missieru mgħallem taż-żgħażagħ. Imla lilna wkoll bl-istess ħeġġa ta' mħabba biex infittxu l-erbieħ u naqdu lilek biss. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien il-mulej bat in-Natan il-profeta għand David u marandu u ħallu. Kien hemm żewġ irġiel mill-istess belt, wieħed sinjur u l-ieħor fqir. Is-sinjur kellu qotra kbira ta' naċ u bakar. Il-fqir ma kellu xejn ħlief ħarufa żgħira li kien xtara. U rabbija u kibret flimkien miegħu u ma' uliedu. Kienet tiekol mill-ftit tiegħu, tixrob mill-qus tiegħu u torkod fi ħdanu. Għalih kienet kisa bintu. Darba waħda ġie vjaġġatur għand is-sinjur. Dan ma kellux qalb jieħu min-naċ u l-bakar tiegħu biex ilesti l-ikel lill-vjaġġatur li kien wasal għandu. Ħal ħarufa ta' dak li msejker raġel u ħejja l-ikel għal dak li kien ġie għandu. David xel bladab għal dan il-bniedem u qal lil Natan: daqskemm hu ħaj il-mulej, il-bniedem li jagħmel dan ħakku il-mewt. Il-ħarufa iħallas għalija 4 darbiet għax għamel dan u ma kellux ħniena. Imbagħad Natan qal lil David: inti hu dak il-bniedem u issa dan jgħid il-mulej: ma titwarrab qatt ix-xapla mill-familja tiegħek talli jien stmerrejtni u ħadd lil mart Urija l-Ħitti biex tkun martek. Dan jgħid il-mulej: arani sa naqlalek l-inkwiet mill-familja tiegħek stess, noħodlok in-nisa tiegħek minn taħt għajnejk u nagħtihom il-ħadd ieħor u jimtett magħhom għad-dawl ta' din ix-xemx. Int għamilt kollox bil-moħbi, imma jien nagħmlu għad-dawl tax-xemx quddiem Iżrael kollu. U David qal lil Natan: jiena dnibt kontra l-mulej. U Natan wieġbu: il-mulej ukoll ħafirlek dnubek, int ma tmutx,
imma billi int bemilek stmerrejt il-mulej li ben li jitwelidlek żgur li jmut. U ngħata mmar lura l-endaru. U l-mulej darab it-tifel li wildet lil David marturija u marat. U David talab il-Alla għat-tarbija u sam. U mar u għadda l-lejl mixħut fl-ard. U qadu x-xjuħ ta' daru ħdeħ biex ikajmuh mill-ard. Iżda hu ma rridx u ma kiel xejn magħhom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Oħloq fija qalb safja o Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Oħloq fija qalb safja o Alla. Rod li l-għena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni lil-midinbin nallem trikatek u l-ħatin lejk jerġgħu lura. Oħloq fija qalb safja o Alla. Eħlisni mill-pena tal-mewt o Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi, u lisini jfaħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħ li xoftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Oħloq fija qalb safja o Alla. Luja, alleluja, alleluja. Alla kħabb id-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dakinhar x'insar fil-għaxija Ġesu qal lid-dixxiepli: ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda dieħel għal ġod-dgħajsa hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqet fuq l-imħadda. Qajmuh u qalulu: Mgħallem, dan qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam ordna lir-riħ u qal lill-baħar: iskot biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira u qalilhom: dal-biża' kollu għaliex? Mela ma tkunx f'idej. U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxejn: dan minnu mela? Biex saħansitra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw din l-istorja, dan ir-rakkont ta' David. Il-bieraħ bdejna naqraw fuq id-dnub tiegħu, is-Sultan ta' Iżrael. Quddiem id-dnub ta' David jista' jkun hemm reazzjonijiet differenti. Min ikun ħażejn jgħid: ara, avolja s-Sultan, mhux aħjar minn ħadd ieħor. Min ikun tajjeb jgħid: isma' David żbalja. Kien il-maħbub tal-mulej, mela kemm niżbaljaw aħna? Ir-reazzjonijiet huma differenti. Illum Natan imur ikellem lil David, ara s'issa David qisu m'għamel xejn ħażin. Hekk jirtilna dan. Kultant aħna meta nitbiedu mill-kelma t'Alla, laqas biss nafu lilna nfusna, laqas nafu l-ħtija tagħna. Hija l-kelma t'Alla li titfa' dawl fuq il-ħtija tagħna. Għalhekk kemm hu sabiħ tisma' l-kelma t'Alla. Tara fejn int quddiem Alla. Kemm jiżbaljaw dawk
li meta jiżbaljaw jitbedu mill-kelma talla. Qisu biex ma jħalluhiex il-kelma talla tniggizhom u twassalhom għall-indiema. Ara David, ara x'għamel. Natan imur jgħidlu storja, jgħidlu kien hemm żewġ irġiel u wieħed kellu 100 naġa u l-ieħor kellu naġa waħda. U David joqgħod jisma' l-istorja ta' Natan il-profeta. U x'kien jisma' li dak li kellu 100 naġa mar joqtol il-naġa tal-ieħor li ma kellux ħliefa. Saħan qal dak ħaqqu l-mewt. U Natan jgħidu dak ir-raġel huwa int qed tagħmel din il-ħaġa. Dak huwa int. Ara il-profeta. Imbagħad iħabbarlu x'kastejk għax għall-kittieb ta' dan il-ktieb ta' tieni ktieb ta' Samwel. Il-ħtija ġġib magħha l-kastejk f'din id-dinja. Ara aħna kultant min jaf meta mbagħad forsi tieħu l-kastejk wara l-tmowt wara. Le għall-kittieb il-kastejk tieħdu f'din id-dinja. U jsemmilu diversi kastigi. Mhux biss ħajmutlu t-tifel, mhux biss li n-nisa tiegħu ħajmorru ma' raġel ieħor quddiem ix-xemx, fuq id-dawl tax-xemx. Imma wkoll fil-familja tiegħu ħajkun hemm dejjem il-ġlied, dejjem l-inkwiet. Il-kastejk mhux xkejken ta' skont ukoll min int. Dan kien is-Sultan ta' Iżrael. Allura l-kastig tiegħu huwa kbir. Kelma fuq il-Vanġelu. Sammal kien rakkuntalna dan l-episodju tal-maltempata. Xi ħaġa xkejna biss. Għamri jifnu kbejr u l-mewġ beda diħra l-ġoddajsa hekk li kienet bdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppari qed fuq il-mħadda qisu assenti. Spess jiġri fil-ħajja tagħna dejn ta' hija komuni ħafna. Li propri fil-mument diffiċli, fil-mument tal-kriżi, fil-mument Alla jkun siket, ikun assenti. Qisu tikkumbatti waħdek fil-ħajja. U għajmuħu għalulu mallem, dan qisu mhux xejn għalik li ħana sa nintilfu. U minn hemm, ħanelqu. Min kien rieqed? Ġesu jew il-fidi tagħhom? Ara. Imbagħad Ġesu qam, ordna lir-riħ u qal lill-baħar iskot biżżejjed. Sambalt qed jgħidilna ara Ġesu għandu s-seta fuq l-elementi tan-natura, għandu s-seta fuq l-ispirit ħżiena, għandu s-seta fuq il-ħażen. Ġesu għandu s-seta fuq il-ħolqien. Kemm sabiħa din, x'kuraġġ tagħmilna, speċjalment fil-momenti diffiċli tal-ħajja. Kelma waħda fuq il-qaddis tal-lum li qegħdin niċċelebraw qaddis kbir San Ġwan Bosco, twilet naħa ta' fuq tal-Italja fl-1815. Minn familja fqira, meta kellu sentejn telef il-missieru. B'ħafna diffikultajiet. Imbagħad kellu ħolma li ħafna tfal jiġġieldu u jidgħu u ma biex isikkithom bil-ponnijiet. U jgħid li dellu Ġesu u l-Madonna, raġel sabiħ, libes l-abjad u mara sabiħa, li mhux bil-ponnijiet, mhux bil-vjolenza, imma bil-ħlewwa, bil-ġentilezza. U bil-mod jgħalmuh kif jitratta ma' tfal u ma' żgħażagħ. Imbagħad ikollu inċident, kien il-Knisja u sama s-sakristan ikeċċi tifel għax ma riċċejn il-quddiesa. San Ġwan Bosco x'jiġifieri tkeċċeħ. U ġabru
għamil ħbieb miegħu u beda l-oratorju beda jiġbor lil dawk li huma warbejn. Fi żmienu kien hemm ħafna żgħażagħ, ħafna tfal jiġru fit-toroq. Kien hemm il-bidla għall-industrializzazzjoni. Tajjeb, kellu ħafna diffikultajiet San Ġwan Bosco, kellu ħafna diffikultajiet, imma bl-għajnuna talla mexxa s-sistema tiegħu, s-sistema preventiv jgħidulu, fuq 3 pilastri. L-Ewkaristija, il-Madonna u l-Qrar. L-Ewkaristija, id-devozzjoni kbira li l-Madonna Marija Awżiljatriċe u l-Qrar. Kellu ħafna għajnuna wkoll minn naħa ommu Margarita. Nitolbu tal-Qaddies Kbir, protettur taż-żgħażagħ biex iħares lejn it-tfal miż-żgħażagħ tagħna li huma għandhom ħafna diffikultajiet u ħafna tentazzjonijiet. U nitolbu b'mod speċjali biex jagħtina edukaturi ta' dawn it-tfal u taż-żgħażagħ li naħseb li huma neqsin f'pajjiżna u naħseb fid-dinja kollha. Għanu nfaħru l-lum l-Alla l-lum għal-ħerqa li bija żejjen li San Ġwan Bosco biex jieħu ħsieb it-tfal u żgħażagħ u jbedu mill-perikli tad-dinja tal-ħażen, nitolbu lill-Alla biex jieħu ħsieb it-tfal u żgħażagħ Maltin u Għawċejn u jżommhom il-bogħod minn kull ma jista' itellifhom il-fidi li wirtu mingħand missierietu. Dawwar il-Knisja tiegħek pajjiżna biex tara fis-sinjali ta' żminijiet u tidher liż-żgħażagħ tal-lum bħala t-triq waħdanija li twassal għall-għena vera nitolbu. Għamel li t-tfal u żgħażagħ tagħna isiru jaslu biex jarfu li l-aqwa ħabib tagħhom u ibnek il-Għażiż Kristus jedna nitolbu. Biet minn fostna kull tagħlim u kull ideoloġija li ma jaqblux mal-Evanġelju tiegħek biex ma jqarqux l-tfal u l-żgħażagħ tagħna nitolbu. Il-qafissatna tiegħek ta' dejjem li l-ħutna mejtejn mod speċjali l dawk li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa li mietu fl-imħabtek u seħħibhom fil-għena ta' dejjem nitolbu. Għamel li bl-imġiba kollha ħlewwa u bl-imħabba tagħna bħal San Ġwan Bosco inkunu ta' eżempju għat-tfal u żgħażagħ ħalli fihom nislu spiritu verament nisrani nitolbu. San Ġwan Bosco mhux biss eduka l-lub ta' dawn it-tfal u żgħażagħ taf imma ħejjhom ukoll għall-ħajja bis-sena bl-industrija billi jmiddu idejhom. Nitolbu għat-tfal u żgħażagħ tagħna kif għedt biex il-mulej jipprovdilna edukaturi għaqlejn bħal San Ġwan Bosco nitolbu. Ismana? Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nużżu l-kelma tiegħek u nħalluha ddawwa l-ħajja tagħna nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wedjuhom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum se jżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu kollha l-morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Fl-ħanet nitolbuk għal paċi fid-dinja mulej ħenna għalina u għatina il-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum għat-tfal u żgħażagħ tagħna biex ikollhom dejjem għalliema tajba li bħal San Ġwan Bosco ikollhom għal qalbhom it-tagħlim tal-Evanġelju tiegħek bi Kristus jedna.
għamel ikun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Bosco. Fiċ-ċikontana nitolbuk biex din l-offerta li hi xhieda tal-glorja u s-seta' tiegħek tagħtina l-frott tas-salvazzjoni. Bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-salta ta' smewwiet jixtaq infaħru lilek għall provvidenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija interġa' sejjaħ lill-bniedem għal dusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bjom iż-żejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Mario Cortis u Viktorja u Michelangelo Xiberras li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Ġwan Bosco, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha,
li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Dan il-ġisem qudiem għat-testijek, eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Ħallina għadlek minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq lejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejq.
Innu bil-wiefa bħala ringrazzjament wara tqalbi ngħidu flimkien ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddesin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Itqalbina mqazza li għamilna mulej tħajjina l-lena ta' dejjem li sħaqlu San Ġwan Bosco tal-li kien amministratur fidejl tal-misteri tiegħek bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tliet evamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.